2+8 it-triq il-qudiem għall-irkupru fis-settur tat-turiżmu. L-4 filgħodu il-Partit Nazzjonalista nieda pjan ta' 10 snin għal wieħed mill-iktar settur importanti f'pajjiżna, aktar minn 100 proposta għal qasam li jolqod b'mod dirett 50% tal-popolazzjoni Maltija. Ħalli l-koll flimkien nerġgħu lil dan il-pajjiż nagħmluh tassew destinazzjoni unika għat-turist Malti. Jiena fiduċjuż illi flimkien nistgħu naslu. Irridu naħdmu bil-għaqal, irridu nemmnu fina nfusna, imma rridu wkoll inxamru l-kmiem biex flimkien il dan il-pajjiż nagħmluh għal darb'oħra pajjiż b'saħħtu kulturalment, artistikament, imma wkoll f'dan is-settur tat-turiżmu. Id-dokument li nieda l-Partit Nazzjonalista se jesplora b'mod mill-iktar flessibbli it-triq il-qudiem biex pajjiżna jirkupra malajr kemm jista' jkun f'dak li għandu x'jaqsam turiżmu, settur li miegħu imissu diversi setturi oħra tal-pajjiż. Kif fisser il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-preżentazzjoni li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Irridu nifhmu li parti sostanzjali mill-prodott turistiku tagħna huwa int u huwa jien ukoll. U aħna parti mill-esperjenza illi kull turist f'Malta jista' jkollu f'pajjiżna. U jiena nemmen, għaliex nemmen fil-poplu Malti u Għawċi, li aħna nistgħu nkunu wkoll parti mit-tisħiħ mill-irkupru u anke mill-avvanz illi jista' u għandna l-ħtieġa li nagħmlu lis-settur turistiku ta' pajjiżna. Bernard Grech saħaq li l-pjan li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista huwa turija ċara li l-partit huwa ħaj, għandu l-idejat, jisma' u għandu viżjoni. Dokument li juri biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista jemmen f'pajjiżna, fil-poplu kollu u fil-prodott tagħna, tant illi lest jaqsmu mad-dinja kollha. Dawn il-proposti nħadmu flimkien mal-operaturi li jaħdmu f'dan is-settur u bis-sem ta' diversi esperti u bl-involviment dirett tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem mat-Turiżmu Robert Arrigo. Aħna kommessi li dan id-dokument huwa għal Maltin u Għawċin kollha. Proposti li se nerġgħu nibdew ir-rota ddur, kif jgħidu, kif suppost għal imprenditur kbir, medju u żgħir. Għal ħaddiema, kulħadd f'daqqa. Nitolbukom li nkomplu f'dan il-dialogu u niktbu paġna ġdida flimkien. Wara l-preżentazzjoni ta' aktar minn 100 proposta, il-Partit Nazzjonalista se jkompli jikkonsulta mal-stakeholders kollha biex din il-viżjoni tkompli titjieb.